Wara jumejn tal-laqgħat u sigħat twal ta' diskussjonijiet kostruttivi, il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista qabel fuq l-abbozz tal-Istatut imġeddet tal-Partit Nazzjonalista inkluż il-viżjoni u l-missjoni tal-partit. B'din ir-riforma, il-Partit Nazzjonalista għandu jibqa' jisservi l-interess tal-ġid komuni tal-poplu Awċi u Malti għaliex dan huwa il-Partit tan-nies u għan-nies. L-isem uffiċjali jibqa' Partit Nazzjonalista membru tal-Partit Popolari Ewropew. Partit li wara dan l-istatut il-ġdid mistenni jiġi xprunat u mġeddet fodda essenzjali għal poplu. Partit Nazzjonalista illi lest ikompli iservi vokazzjoni. F'intervista telefonika fuq Net FM, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zamid-Dimek tkellem dwar kif il-proċess imbena mill-eruq il-fuq b'deċiżjonijiet unanimi. Huwa proċess li imbena u qed ikompli jinbena mill-eruq, mill-bażi tal-partit il-fuq. U issa iva wasal quddiem il-Kumitat Eżekuttiv u rrid ngħid li d-deċiżjonijiet kienu unanimi, kienu konsens assolut. Wara proċess ta' riforma u tiġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista immexxi mill-eks Ministru Luis Galea fuq l-inkarigu mogħti lilu mill-kap tal-Partit Adrian Delija, ġie stabbilit illi l-għan ewlieni tal-partit huwa l-iżvilupp tal-pajjiż bl-aktar mod ġust u sostenibbli bil-ħarsien tal-ġid komuni. Dan għaliex il-missjoni tal-Partit Nazzjonalista hi l-ġid għal kulħadd, inkluż id-dinjità, il-valur tal-ħajja umana u l-għaqda. Missjoni msejsa fuq il-pedamenti tad-demokrazija u l-ġustizzja soċjali. Il-Partit Nazzjonalista jaraf li jrid jagħti priorità lit tibdil fil-klima u l-ġustizzja ambjentali sabiex nieħdu ħsieb ir-riżorsi ta' madwarna. Il-partit jemmen illi soċjetà b'saħħitha għandha tkun waħda inklusiva fejn jinfetaħ il-bib ta' dialogu titwarrab kull forma ta' mibeda. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien fuq ta' quddiem għall-immodernizzar ta' pajjiżna bil-kisbiet tal-indipendenza u sħubija fl-Unjoni Ewropea. Għalaqstant, l-istatut il-ġdid illi ser jiġi sottomess quddiem il-Kunsill Ġenerali aktar tard dan ix-xahar jgħid illi il-partit jemmen illi kulħadd mill-konċepiment sal-mewt irid igawdi mill-imħabba u kwalità ta' ħajja tajba, li kulħadd irid ikollu l-opportunità li jiżviluppa l-ħiliet tiegħu u jkollu impjieg dinjetus imħallas b'mod ġust. B'impenn sħiħ għal ġid komuni, il-Partit Nazzjonalista huwa il-leħen tal-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri, il-vuċi tal-libertà u tarka tal-ġustizzja.